Dar Fatima f'Taslima, id-dar li fiha komunità żgħira ta' 3 sorijiet tal-Ursolini, jilqgħu tfajliet li sfortunatament iż-żożija ma daħqitilhomx. Sister Eleonora, soru li għal 50 sena sħaħed dedikat ħajjita biex toffri l-muħabba tagħha lill-għexieren ta' tfal, stqarret ma' news kif it-tfajliet li jirrikorru għandhom għall-għajnuna iġorru bagalija ta' problemi karatterizzati minn sitwazzjonijiet familjari. Hawnhekk għandna dar għat-tfajliet minn 16 sena l-fuq li għal xi raġuni jew oħra kollha hemm xi problemi fil-familja, allura ma jkunux jistgħu joqogħdu hemmhekk jew jiddeċidu huma, jew ħafna drabi minħabba li ma jkunux jaqblu mal-ġenituri jitfgħuhom il-barra. Sister Eleonora stqarret li f'xi każijiet li mħabba li joffrulhom huma il-ewwel esperjenza tagħhom ta' mħabba tal-familja. Isqarret li s-sapport tagħhom ivarji minn dak psikoloġiku għal tagħlim dwar il-ħiliet bażiċi tal-ħajja. L-imħabba tagħna li tant ikollhom bżonna li ħafna minnhom jgħidulek il-mama qatt ma nqitni b'dan il-mod. U mbagħad pereżempju hawnhekk ngħinuhom sakemm huma jidraw jagħmlu l-affarijiet tagħhom jew tuħsib tagħhom infushom, min ikollu bżonn psychologists intuhom jew xi psikjatra mħabba xi affarijiet li jkunu għaddejjin minnhom imħabba l-istress. Fl-aħħar mill-aħħar minkejja li l-vjaġġ mhux wieħed faċli, Sister Eleonora stqarret li l-akbar sodisfazzjon għaliha u meta tara tfajliet jaqbdu triq tajba u jibdew jibnu s-suċċess personali tagħhom. Meta tarhom li meta jiġu hawnhekk jibqgħu għax il-weġġa tkun għad hemmhekk, imma jagħmlu ħilithom, jerġgħu jibdew il-ħajja normali tal-iskola u ħbieb jiġifieri naraw min ikunu li tarhom imbagħad irranġaw għalina hija sodisfazzjon kbir. Sabiex ikomplu jwettqu din il-missjoni, is-sorijiet tal-Ursolini jiddependu fuq is-sosten tal-qalb tajba tal-poplu Malti Wawċi. Għaldaqstant, għal sena oħra, dawn is-sorijiet qed jorganizzaw bażar bejn l-14 u d-29 ta' Ġunju li ġej. Bażar li kollu minnu se jservi ta' xaqta tama għal ħajja aħjar ta' dawn it-tfajliet.